Bejn il-15 u l-21 ta' Lulju li għadda it-temperatura tal-baħar telet għal 31 grad Celsius bejn is-sija u 3 ta' wara nofsinhar. Dr. Adam Gauci, riċerkatur u lettur fl-Università ta' Malta, qal lil TVM News li dawn it-temperaturi s-soltu jintlaħqu aktar tard, ħafna drabi lejn l-aħħar tax-xahar u f'Awwissu. Dan qed ikompli max-xejra tal-aħħar 5 snin li matulhom il-baħar kompla jisħon minn 28 grad Celsius fl-2018 għal 30 grad Celsius is-sena li għaddiet. U dan is-sajf mhux mistenni jkun eċċezzjoni. Jekk tieħu l-medja tat-temperatura ta' kuljum, tara li din qed kull sajf qed issir iktar sħum mis-sajf ta' qabel. Jiġri fejn għall-aħħar 5 snin l-average temperature kompli tola. U jekk tieħu is-sena l-oħra pereżempju kellna average ta' 30.1 degrees Celsius u dis-sena diġà hija 29.6. Ġifieri nistennew li sal-aħħar tas-sajf naqbżu wkoll dak il-valur. Dr. Gauci spjega li temperaturi għoljin qed ikollhom impatt fuq il-ħlejjaq tal-baħar u l-ekosistema. Ovvjament jekk il-baħar jisħon ħajnqos l-ossiġnu fih, allura jkollok stress fl-ekosistema kollha. Barra minn hekk ċertu ħut jafjom għal postijiet iktar kisħa, u allura jkollok nuqqas ta' biodiversità f'ċerta reġjuni. Barra minn hekk jaf ikollok dak li sejħu harmful algal blooms. Dawn ma tossiċi għal ħut kif ukoll eventwalment għal bnedmin ukoll. Żied jgħid li temperaturi għoljin tal-baħar jista' jkollhom impatt ukoll fuq il-kurrenti li jżommu l-klima kif nafu għallum. Għal li iktar mal-baħar jassorbi l-enerġija issa hemm aktar ċans li jseħħu maltempati qalila fix-xhur tax-xitwa. L-Università ta' Malta hija involuta fil-proġett Met Sea Rise li jistudja kif se jiġu affettwati t-temperatura tal-arja, l-ammont ta' xita kif ukoll il-livelli tal-baħar fil-mit-sena li ġejjin. Dr. Gauci qal li l-modelli qed juru li jekk l-emissjoni tal-karbonju tibqa' kif inhi jew tiżdied, it-temperatura tal-arja se togħla b'madwar 4 gradi Celsius. Il-livell tal-baħar se jogħla b'madwar 10 ċentimetri waqt li x-xita mistennija tonqos bin-nofs.